E kif it-tnejn tfakkar jum il-ħaddiem iż-żagħżugħ Jean Paul Sofija poġġiet kuruna tal-fjuri fuq il-monument tal-ħaddiem. Dan il-ġest ta' Isabel Bonnici sar sabiex titfakkar il-memorja ta' Bina li tilef ħajtu fit-3 ta' Deċembru li għadda f'sit ta' kostruzzjoni f'Kordin. Ġest li fakkar ukoll il-memorja ta' dawk il-ħaddiema kollha li tilfu ħajjithom fuq il-post tax-xogħol. Jean Paul qed tibqa' tagħmel enfasi fuq l-importanza li tiġi salvagwardjata il-ħajja u saħħet il-ħaddiema kollha li b'tant perseveranza u sagrifiċċji jipprovdu l-għajxin lill-familji tagħhom. Lan tal-ġlieda għall-ġustizzja li qed twettaq Isabel huwa proprju dan sabiex il-ħaddiema ma jkunu għad vittmi u rejba ta' traskuraġni biex fl-aħħar mill-aħħar ikunu jistgħu jirritornaw qawwijin u sħaħ lejn id-djar u l-familji tagħhom. Hija tennit l-appell tagħha sabiex tinfetaħ inkjesta pubblika parallela mal-inkjesta maġisterjali fil-każ tal-mewt ta' Bina Jean Paul Sofija. Saħqet li inkjesta pubblika biss tista' tidentifika fejn l-istituzzjonijiet fallew milli jipproteġu il-ħajja ta' dan iż-żagħżugħ. Isabel Bonnici qalet li inkjesta pubblika biss tista' toħroġ l-iżbalji li hemm fis-sistema u tagħti rakkomandazzjonijiet neċessarji sabiex tinbidel jew tiġi emendata l-liġi biex titħares il-ħajja tal-ħaddiem fuq il-post tax-xogħol bħal f'siti ta' kostruzzjoni. Dan hekk kif inkjesta pubblika biss tista' tipproteġi lil ħaddiema minn dawk li ma jagħtux valur lejn il-ħajja u lejn il-familja. Il-Partit Nazzjonalista jrid li tinkixef il-verità kollha dwar dan il-każ u għalhekk se jibqa' jsostni bis-saħħa kollha is-sejħa ta' Jean Paul Sofija għal inkjesta pubblika, xi ħaġa li l-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jirreżistiha.